Wara li tajna ħarsa lejn l-ewwel parti tal-quddiesa, il-Knisja ddaħħalna fl-ewwel taqsima tal-quddiesa, l-ewwel taqsima importanti ħafna li hija marbuta ma' post partikolari li hija l-ambone li hija l-artal tal-Kelma, l-ambone li f'din il-Knisja jinsab warajja. L-ambone huwa l-post li minnu il-Knisja tħabbar u xxandar l-aħbar it-tajba ta' Alla għall-komunità nisranija. Ma ninsewx Ġesu enfasizza diversi drabi, darba minnhom b'enfasi tassew qawwija mad-dixxipli tiegħu isimgħuni. Donnu Ġesu irid li aħna nitfgħu l-attenzjoni tas-smigħ tagħna kollha fuqu. Aħna bil-Malti għandna vantaġġ nużaw din il-kelma isma' minni. Donnu Ġesu lilna l-koll permezz tal-liturġija tal-Kelma qed jgħidilna isimgħu minni, għatu kasi, ħallu id-dawl tal-Kelma tiegħi imexxikom. U dan allura jiftħilna qudiemna d-disponibilità li aħna nisimgħu, li aħna npoġġu bil-qiegħda biex bl-attenzjoni kollha nisimgħu dak li Alla irid jgħidilna. Il-liturġija tal-Kelma hija maqsuma b'sistemi differenti għal matul il-ġimgħa u b'sistema differenti, metodu differenti għal ħadd. Il-ħadd hu maqsum fuq 3 snin, il-liturġija tal-Kelma matul il-ġimgħa hija maqsuma fuq 2 sentejn. Però dan mhux l-uniku tqassim fil-liturġija tal-Kelma. Kull żmien partikolari jew inkella kull staġun għandu liturġija għall-Kelma tal-Kelma li hija infassla b'mod partikolari biex twassal idea jew ħsieb ngħidu aħna. Fi żmien l-Avvent, il-Knisja tippreżentalna siltiet mill-Kotba Mqazza li jenfasizzaw dak li l-Avvent għandu jfisser għal kull nisrani. Is-sejħa l-istedina li Alla qiegħed jagħmlilna biex aħna naħdmu kif jgħid San Pawl ir-Rumani, naħdmu id fit miegħu għal ġid. Imbagħad ovvjament ir-risposta għal dan kollu tidher fil-liturġija tal-Kelma ta' żmien il-milied meta aħna ċċelebrajna t-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu kif jgħidilna Ġwanni. Il-kelma ta' Alla li saret bniedem, kif din il-kelma aħna nistgħu nikkonkretizzawha nagħmluha r-realtà tagħna tal-ħajja ta' kuljum. Il-liturġija tal-Kelma f'kull quddiesa hija mqassma b'dan il-mod. L-ewwel nett fil-ħdud għandna l-ewwel qari li normalment ikun meħud mill-Testament il-Qadim jew inkella fi żmien l-Għid mod partikolari naqraw siltiet mit-Testament il-ġdid, mill-Atti tal-Apostli. Imbagħad wara l-ewwel qari ikun hemm is-Salm jew il-Kantiku li għalih aħna mistiedna anke biex inwieġbu flimkien. Wara s-Salm u l-Kantiku imbagħad hemm it-tieni qari, normalment ikun meħud minn xi ittri li nsibu fit-Testament il-ġdid jew San Pawl jew San Pietru. Ninnutaw li wara kull silta mill-qari min qiegħed jaqra qiegħed jgħidilna isma' din mhix il-kelma tiegħi, din mhix xi ħaġa li qed ngħidilkom jien imma hija l-kelma tal-Mulej. U aħna ta' din il-kelma nroddu ħajr lil Alla, ovvjament biex jiena nrodd ħajr lil Alla ta' dak li smajt irrid inkun smajtu. U naħseb li ta' min enfasizzaw li l-liturġija tal-Kelma ġifieri l-ħin li matulu tinqara l-kelma ta' Alla mhux break fil-quddiesa, mhux xi ħaġa mhux spazju fejn aħna nieħdu naqra mistrieħ sakemm jgħaddi l-ħin, imma hija proprju Alla li qiegħed ikellimna. Wara t-tieni qari għandna il-purċissjoni għall-Evanġelju li matula jitkanta il-vers ta' qabel l-Evanġelju. Mbagħad ovvjament is-saċerdot jew id-djaknu jekk ikun il-każ iħabbrilna l-Evanġelju. L-Evanġelji normalment ikunu marbutin minn wieħed għal ieħor jew kellha adatti skont is-solennità jew il-festa li qegħdin niċċelebraw. Hekk il-liturġija tal-Kelma l-ewwel parti tagħha l-inqas hija kollha meħuda mill-kelma tal-Alla mill-Iskrittura. Fiha hemm ħiel anke ta' dak li kienu jiċċelebraw il-lut kif kien jiċċelebra Ġesu fis-sinagoga fejn kien ikun qiegħed jippriedka billi jisimgħu il-kelma tal-Alla li titħabbrilhom kull nhar ta' Sibt. Aħna din il-kelma tal-Alla bil-mod il-mod ħadd wara ħadd jew nkella ġurnata wara ġurnata tkun qed titħabbrilna. Fiha naraw id-dawl li Alla jagħtina u l-Ispirtu li jagħtina biex mhux biss jurina fejn qegħdin illum imma fejn jixtieqna li aħna mmorru.